bnedmin ta' rida tajba. Kemm sabiħa l-paċi. Din il-virtù ta' valur kbir hija aspirazzjoni ta' tama għax fuq żomm mit-tranquillità u l-imħabba fid-dinja. Din il-paċi tenna naħdmu u nistirtu biex inwaqfu dak li ma jkunx biex sew, dak li qed jimblokka tranquillità fil-qalb. Min-naħa l-oħra, fejn jidħol in-nuqqas ta' paċi, moħħna jmur dritt fuq il-gwerer u x-xewqa li nieqfu. Donnu ħsiebna dejjem imur il-barra minna f'dak il-pajjiż jew f'dik is-sitwazzjoni jew ċirkustanza u donnu qatt qrib tagħna. Imma n-nuqqas ta' paċi mhux hekk biss, hija n-nuqqas ta' ftehim bejnietna, in-nuqqas ta' attenzjoni u dak li suppost nagħmlu u tant affarijiet u sitwazzjonijiet oħra bħal dawn. Allura tajjeb li nistaqsu lil nfusna. Jien nesperjenza l-paċi, din il-paċi nesperjenza meta nipprova akkosta kollox nagħti l-ġurnata tax-xogħol tiegħi. Meta mbagħad biex inħobb u nġib laqda fil-familja u fuq il-post tax-xogħol u kull fejn inkun. Meta ma nħallix is-social media tikkondizzjonani u ma nweġġax dak li nikteb jew nikkummenta. Meta akkosta kollox għalkemm niżbalja nerfa' responsabilità ta' għamili u nitlob maħfra u nipprova npatti bit-tajjeb. Hekk insibu f'San Ġwan l-Apostlu jgħidilna biex nibqgħu fil-mulej għax fejn hemm il-mulej ikompli jgħid hemm il-paċi. Irridu għalhekk nifhmu li s-sigriet tal-paċi huwa billi nħobbu lil xulxin għax l-imħabba li tinbuttana. Pereżempju biex nitkellmu sew fuq l-oħrajn għax meta nqassu fuq l-oħrajn żgur li ma nħossunix fil-paċi. Irrid nifhem li jekk hemm il-gwerra f'qalbi, hemm il-gwerra fil-familja. Ikun hemm il-gwerra fil-grupp li nappartjeni fih u jkun hemm il-gwerra fuq il-post tax-xogħol. Allura l-paċi tkun il-bogħod. L-għejra, it-tqassis, l-egoiżmu u l-indifferenza fost l-oħrajn iwasluna għall-gwerra kontra xulxin u permezz ta' hekk neqirdu lil xulxin. L-anġli ħabbru lir-rajja u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba biex juri li fejn hemm ir-rida tajba hemm il-paċi. Ejja jiena u int biex inkunu nies ta' rida tajba u nogħmu fil-paċi. Ma naqtawx qalbna u ma nibżgħux nitolbu skuża. Ikollna l-kuraġġ li niġġieldu kontra l-preġudizzju, nittolleraw u ma niġġudikawx. Naħfru u niftħu qalbna l-oħrajn. Iva, il-kol dajfin, imla blajuna ta' dak li ġi fid-dinja u rina kif ngħixu l-paċi. Naslu biex niżiraw fina nfusna din il-virtù li twassalna fil-familja tagħna, fil-gruppi fejn inkunu, fuq il-post tax-xogħol u kullimkien. Nitolbu f'dawn il-ġranet li dan il-feddej li daqġej jtina l-qawwa biex nibqgħu fih. Nawguralkom il-paċi magħkom.